Il-gvern għadu mweħel fil-diskussjonijiet u jibqa minar pjan jew direzzjoni għall-irkupru ekonomiku fil-diversi joqsma ta' pajizna. Dan ikkonferma ħal dal-boħra l-Ministru Owen Bonnici li hu responsabbli mit-tfassil tal-istrateġija post-Covid. Q1 id-dedikajnieh biex nitkellmu internament u nisimgħu, Q2 se jkun qed niddedikaw biex nesternalizzaw u nitkellmu iktar dwar din is-suġġett. Il-Ministru Bonnici kien qed wieġeb għal mistoqsija dwar xi pjanijiet konkreti għandu l-gvern f'loqsma kruċjali bħal l-edukazzjoni, is-saħħa, it-transport, l-enerġija u l-innovazzjoni. Madankollu hu baqa' ma tax imqar idea waħda ta' kif il-gvern se jsaħħaħ dawn l-oqsma u xi ideat innovattivi għandu għalihom. Fit-trasport, pereżempju, fejn se nmorru fis-saħħa, fl-istituzzjonijiet tal-edukazzjoni. X'inhu mal-miri tal-gvern? Konkretament, inti kont Ministru tal-Edukazzjoni saftit ta' xorilu, b'mod konkret, fl-edukazzjoni pereżempju, x'inhi d-direzzjoni tal-gvern? Nerġa' ngħid ara, għaddej xogħol, għaddej xogħol importanti ħafna minn dan il-grupp tal-Steering Committee dwar l-istrateġija l wara il-COVID-19 u ħajkunna l-ikbar opportunità illi pass pass nitkellmu dwar il-punti ewlenin dwar id-domandi li nsaqsu bħala pajjiż. U fejn irridu mmorru. Il-Ministru għamel madwar kwarta jitkellem u jispjega lill-gvern qed jaħdem biex jissaħħu l-oqsma kollha. Madankollu f'dan il-ħin kollu baqa' ma semmix imqar ħaġa waħda konkreta li se jkun qed jagħmel minkejja li ammetta li dawn huma oqsma importanti għal Maltin u l-Awċin. Jiena dan huma diskussjonijiet u dibattiti li interessawna ħafna x'huma qed jitkellmu dwar il-futur dan il-pajjiż. Jiġifieri naqbel miegħek li dawn huma punti li rridu niddibattu nieħu gost ħafna. Illi niġu mis-soqsija dwar dawn l-issues li jolqtu in-nies fil-ħajja ta' kuljum. Sa dan it-tant waqt li l-Ministru baqa' jinsisti li l-gvern se jkun qed iħabbar il-pjan tiegħu sa l-aħħar ta' Ġunju, baqa' ma weġibx kif intgħażlet din id-data meta l-Prim Ministru Robert Abela ilu minn Jannar jgħidilna li f'Mejju se nkunu business as usual.